37 persuna li jaħdmu fis-settur tad-diżabilità mal-Fondazzjoni Inspire u mal-Aġenzija Support ingħataw taħriġ speċjalizzat minn Special Olympics Malta li ħejjhom aħjar fix-xogħol tagħhom mal-persuni b'diżabilità li jattendu programmi ta' matul il-jum. Dan it-taħriġ speċjalizzat jara li tejjeb il-koordinazzjoni u l-kontroll tal-moviment tal-ġisem tal-persuni b'diżabilità, speċjalment dawk li għandhom diffikultajiet ta' mobilità u diżabilità severa. Huwa maħsub ukoll għal persuni b'diżabilità li ma jistgħux jipparteċipaw f'taħriġ ieħor ta' Special Olympics Malta jew jikkompetu minħabba d-diżabilità tagħhom, kif ukoll għal dawk li jkollhom diffikultà fl-imġiba u ma jistgħux jipprattikaw l-isport. Dan it-taħriġ seta' jsir permezz ta' ftehim li daħal fis-seħħ sentejn ilu bejn l-Aġenzija Support u Special Olympics Malta. F'ċerimonja li matula nataw iċ-ċertifikati lil ħaddiema li lestew dan it-taħriġ, il-President ta' Special Olympics Malta Dr. Lidja Qabela fissret il-ħidma bejn entitajiet differenti bħala ċelebrazzjoni tal-inklusività. Illum qegħdin niċċelebraw l-inklusività li tagħti opportunitajiet pożittivi lil persuni differenti. Roswitha Vella, manager fih dan l-Aġenzija Support, qalet li l-kooperazzjoni bejn it-tliet entitajiet qed tissarraf f'inklużjoni fis-soċjetà għal persuni b'diżabilità. Li tara lil clients li għandhom diżabilità profonda bħal din li jattendu jieħdu sem Special Olympics għalihom tkun xi ħaġa kbira li jħossuhom inklużi fis-soċjetà. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli qalet li ftehim bħal dan jixed l-importanza tal-investiment fil-ħaddiema li jaħdmu fis-settur tad-diżabilità. Dan huwa proġett li beda sentejn ilu bejn l-Aġenzija Support u Special Olympics Malta u hawnhekk rajna 37 ħaddiem differenti minn Inspire kif ukoll mill-Aġenzija Support li ħadu dan it-taħriġ estensiv.